Sissa jien il-Muscat dejjem smajtu jgħid li jrid ikun l-iżgħar Prim Ministru fl-istorja ta' Malta. Jekk inkun Prim Ministru, intom iqpaw bil-minimum wage. Jien inkun l-iżgħar Prim Ministru fl-istorja ta' Malta. Immin tiqpa bil-minimum wage, ħabib tiegħi. Hekk qed jgħid il-kap tal-oppożizzjoni. Dan għattu int, Dottor Muscat. U ħadd mhux ħassara di. Il-Partit Nazzjonalista l-headquarters tiegħu tafu fejn hu, il-Pjetà. U l-headquarters tal-Labor tafu fejn hu wkoll. 4 passi bot minna. Fin-nofs bejnietna x'hemm, hemm skola. Diki id-differenza bejn il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Laburista. Issa l-Partit Laburista nduna li dak l-investiment tiġa kellu riżultat eċċezzjonali għaliex irbaħna dal-premju sabiħ tal-Belt Valletta, il-Belt Kapitali Ewropea għas-sena 2018. Aħna mhux għall-elezzjoni biss qegħdin naħsbu għal 3 snin, 4 snin, 5 snin oħra għalikom ser ikun budget li jkun il-budget li l-pajjiż għandu bżonn. Iġifieri budget li jibqa' jkun budget serju. Bħalma kien serju f'dal aħħar 4 snin. Meta Barroso l-ġimgħa li għaddiet ġiegħu u lil kulħadd qal Malta għandha tkun eżempju għal ħaddieħor. Ejjew kuraġġ, ejjew naħdmu, għandna ħafna xogħol x'namlu imma dieħlin għalih dak ix-xogħol u dieħlin għalih kuraġġ kbir.